Sodisfazzjon li 49 persuna uman, nisa rġiel, tfal, partikolarment 5 minnhom tfal, illi kienu bejsa ma' wilma baqgħu ħajjin ġew salvati. Sodisfazzjon illi l-Unjoni Ewropea permezz tal-Kommissjoni l-istituzzjonijiet kollha l-oħra anke wara efforts kemm min-naħa tal-Partit Nazzjonalista tiegħi personali kif ukoll tal-Gvern aħna tramite l-IPP illi intervjeniet u qiegħda issa tagħti l-ikbar importanza qiegħdet fuq il-quċċata tal-aġenda tagħha il-problema tal-Mediterran. Jiena kull darba illi tlajt Brussels jew band oħra fil-ambitu tas-summits li kellna dejjem tkellimt illi waħda mill-ikbar prioritajiet illi għal Malta hija urġenti hija l-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Qatt dejjem konsistentement li din il-problema ma spiċċax edem u ħadd tikba' tigrava u tikber. Wara kuntent illi Malta baqgħet tosserva liġijiet internazzjonali u hekk għandha tagħmel, sodisfatt illi aħna ma nċedux għal pressjoni ta' pajjiżi ikbar, kuntent illi l-Unjoni Ewropea intervjeniet u qed tagħti il-priorità, imma fuq kollox is-sodisfazzjoni ewlieni illi dawn il-persuni dawn l-inumani, partikolarment dawk it-tfal, illum salvaw.